Kien hemm aktar minn punt wieħed fejn kont se naqta' qalbi, però dejjem sibt is-saħħa biex inkompli. Dan kien is-sentiment fil-kummenti li tali l-One News l-awwim Malti Nila Ġus, propju 6 ijiem wara li temma b'suċċess l-awma tiegħu The Gozo 7 fejn għam id-dawra kollha tal-Gżira Awċija darba kuljum bejn il-31 ta' Awwissu u s-6 ta' Settembru li għaddew. Kull dawra kien fiha tul ta' 42 kilometru. Il-punt ta' tluq ta' din l-isfida kien mill-bajja tar-Ramla l-Ħamra u baqa' sejjer sa' Ħondoq ir-Rumien, Imġar ix-Xini, ix-Xlendi, id-Dwejra u it-Ilasri. Meta kien mistoqsi minn din il-Kamra tal-Aħbarijiet Nila Ġul spjegalna minn fejn nibtet l-idea oriġinarjament għal din l-aħħar sfida estrema tiegħu. Aħna għażilna biex nippruvaw nagħmlu studju fuq il-moħħ u x'jiġri meta inti tibqa' tom għal 7 ijiem. U Għawdex huwa post speċjali ħafna, għandha enerġetikament huwa b'saħħitha ħafna. Meta ksirt l-ewwel world record 2021 il-baħar ħaditni Għawdex. U kompla jgħidilna x'kienu wħud mid-diffikultajiet li sab quddiem wiċċu waqt l-isfida. Kien hemm ġranet fejn kelli mowġ ta' 2 metri u kienet diffiċli ħafna biex naslu għal punt, ġifieri naħseb dik il-ġurnata domna aktar minn 15-il siegħa nomu għax tefatna lura mhux ħażin. U diffikultajiet kienu l-nuqqas tal-irqat ukoll, torqod bejn siegħa u 3 sigħat kuljum għall-ġimgħa tieħu ħafna minn fuq l-enerġija tiegħek. L-awwim Malti spjegalna x'kien jagħmel flimkien mat-tim tiegħu meta kien iħoss li qed jaqta' qalbu. Kull darba dejjem ngħidu ħanippruvaw, nibdew bil-mod, ħanaraw x'jiġri u dejjem b'xi mod insibu s-saħħa biex nibqgħu nagħmlu. Nila Ġus temm jgħidilna x'inhuma l-pjani tiegħu għall-futur, issa li wkoll qed jistenna tarbija mal-mara tiegħu Lara. Sibijiet dejjem għax huwa xi ħaġa li vera nħobb nagħmel, jiġifieri ħanħalli għalhekk għalissa ma issa nifokaw li ħajkolna baby u dik hija tkun l-number 1 priority tagħna u mbagħad naraw minn hemm.